Il-kap nazjonalista Bernard Grek mal il melliħab diskors konfrontattiv, mimli li attakki personali fil-konfront prim ministru u bajjat, il-kap tal-oppozizjoni kim li insulti għal prim ministru prim ministru li jrit jishtrik Li Roberta Bela it-tradina u kol! Roberta Bela muxajn l-iftifel Bernard Grek baqa attakka personali li Roberta Bela. Diskors kieh li fiħsemma biss L-inkjesta maġisterjali Ma t tixli t l-Partit Nazjonalista bil-Violenza. Partit li meta kien fil-Gvern għanajdi lek ċara l-lum għamil l-missirek President. Għabel grekt kelmet mezzola li b'dittitlop il-Nazjonalisti biex ma jħallux il-Partit Laburista jiksep il-fiduċja. Daw ma jridux il-Partit Nazjonalista jirbaħi t il il parlament Ewropew. Ħallu omx! Ħallu diskors ta' Grek ma naqsitx il-provokazzjoni u beda jsemmi l-inkwiet fost tajjat. da daklinat fil-protesti tal-Aqda Republika. L-istess saqda li l-ġimma l-oħra ġelet li l-Grek iħassar attività politika li ħabtet mal-protesta tagħha. l Intant, fl-intervent tagħha, Roberta Metzula talbet lil kull min qed sabiex fit-8 ta' Ġunju jivvotaw lil partit Nazzjonalista ħalli kollhom ittilet siġu fil-Parlament Ewropew. Vot li l partit Nazzjonalista nkunu nistgħu neleġġu tliet membri tal-Parlament Ewropew. Il-Kap Nazzjonalista imbagħad lejn it-tmim tenna li hu gladjatur. Gladjaturi veri!